Il-pixxina tan-Neptunes Water Polo Club għal 6 xhur fis-sena se tkun qed tissaħħan. Dan grazzi għal ftehim bejn Sports Malta u Neptunes Club. Bi Sports Malta se tkun qed tinvesti 60,000 euro sabiex tkun tista' ssaħħan il-pixxina bejn Ottubru, Diċembru u Marzu u Mejju. Il-President tan-Neptunes Water Polo Club, Matthew Bonello, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim. Le, jfisser ħafna għax ovvjament it-taħriġ tagħna fix-xitwa irid ikompli. Fil-fatt mhux aħna biss ħanibbenefikaw għax aħna anki klabs oħrajn ħajkunu jistgħu jużaw il-faċilitajiet tagħna. Naħseb kulħadd jaf min huwa mitla tal-isport akwatiku il-pressjoni li hemm fuq il-pixxina nazzjonali. Biqbil ma' Neptunes Water Polo Club, il-pixxina mhux se tkun qed tintuża biss minn Neptunes, iżda wkoll minn klabs oħrajn tal-water polo u tal-għawm. Dan minħabba li l-pixxina nazzjonali hija żgħira wisq sabiex jagħmlu t-taħriġ fiha il-plejers tal-water polo u dawk li jagħmlu x'tip ta' sports akwatiku. F'ċerti ħinijiet il-pubbliku jista' jagħmel użu mill-pixxina tan-Neptunes. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li issa aktar klabs u għawwiema se jkollhom iktar postijiet fejn jitħarġu. Hawn is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima sostna l-weda li għamel il-Gvern dik li jkun hemm pixxina fil-kumpless tal-isports tal-Kottonera. Irrid ngħid li dan huwa wieħed minn numru ta' proġetti li għaddejjin bħalissa, irrid ukoll infakkar li qegħdin naħdmu fuq pixxina ta' daqs Olimpiku li ħadkun indoor li ma' xogħol fuq il-pixxina li ħadkun ġewwa il-Kottonera ser jibda propju fl-aħħar ta' din is-sena.